Fil-każ tal-Kolumbjan Fabian Medina Pajra li jinsab akkużat li prova joqtol u kkawża ġrieħ gravi lil mara mill-Kolumbja wkoll nhar is-7 ta' Awwissu li għadda max-xatt f'Paċeville xedet il-vittma ta' 25 sena li rrakkuntat il-mumenti traġiċi ta' dakinhar. Il-mara li nagħti li ma kienx taf li l-allegat aggressur kienet spiċċat fil-periklu tal-mewt wara daqqiet bi fliexkun imkisser. F'seduta 3 filgħodu xedet kif kienet marret ma' 3 ħbieb tagħha l-baħar f'San Ġiljan kmieni filgħodu. Spjegat li tnejn misħaba kienu laħqu telqu minn fuq il-post fil-ħin tal-inċident meta nnutaw imġiba stramba mill-aggressur li beda jitkellem waħdu fil-waqt li kienet uħuf mal-bajja. Meta u sieħeb tagħha niżlu jomu raw li l-raġel jersaq qrib il-basket tagħha fejn kellha l-affarijiet personali. Ingħati li wara li dan poġġa bil-qiegħda ftit il-bot mill-basket qam bil-wifqa waqt li kisser fl-xkun tal-ħġieġ mal-blat. Kien hawn li l-vittma qalet li sieħeb tagħha li r-raġel kien se jisraqha u telet tiġri u faċċat lir-raġel li qalet kellu ħarsa tal-biża'. Qalet li minnu fih ukoll qabdet fl-xkun ieħor tal-ħġieġ minn dak il-ħin il-qudiem, il-vittma qalet li tiftakar biss li kienet qed tiġi aggredita b'daqqiet ta' fl-xkun u wara li sieħeb tagħha jitloba biex ma torqodx waqt li bdiet tiġi quddiem għajnejha it-tarbija tagħha. Testijiet mediċi konfermaw li l-mara tilfet ħafna demm u kien hemm bżonn ta' intervent mediku minħabba li d-demm niżlilha wkoll fil-pulmun. Waqt li l-ġrieħ li ġarbet fuq in-naħa tal-lemin ta' żaqqa ma darux li kienu r-riżultat ta' daqqiet bi fl-xkun tal-ħġieġ. Fit-tmiem ix-xhieda, il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Donatella Frendo Dimek qalet li hemm biżżejjed provi biex il-Kolumbjan jgħaddi ġuri. L-avukat mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali Kejli Bonnet u l-Ispettur Sean Pony mexxew l-prosekuzzjoni fil-waqt li Mark Busuttir kien qed jidher l-akkużat bħala avukat tal-għajnuna legali. Il-każ ġie aġġornat. Bijan Spasic, serb ta' 30 sena ma nstabx ħati bitraskuraġni li kkawża ġrieħ gravi lil diversi persuni wara li sfrodna poġġaman ta' stabbiliment ta' divertiment f'Paċeville f'Novembru tal-2015 meta seħħ stampede. F'dan l-inċident kienu weġġew il fuq minn 80 persuna bil-maġġoranza tagħhom b'mod ħafif għajra l-żewġ tfajliet li ġarbu ġrieħ serji u 14 oħrajn li weġġew b'mod gravi. Brabta mal-inċident kienu tresqu l-qorti 23 persuna inkluż l-istess Spasic. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Donatella Frendo Dimek innotat kif l-imputat ġab saħħet ħaddieħor qabel tiegħu fl-istess inċident u bekk ma sabitux ħati tal-akkużi. Minkejja dan, is-serb li jaħdem bħala bouncer instab li ma kienx liċenzjat biex jaħdem bħala uffiċjal ta' sigurtà u li pejjeb fi stabbiliment u bekk ġie ordinat ħallas multa ta' 1200 euro fi żmien sena. Il-qorti preżeduta mill-imħallef Edwina Grima laqgħet talba biex esperti mqabdin fl-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella dwar il-konċessjoni ta' 3 sptarijiet jiġdu biex jiġi ċarat kif waslu għall-ammonti ta' flus li kellhom jiġu friżati fil-każ tal-imputati. Din it-talba saret minn Jean Carl Farrugia, Kevin u Kenneth Degwara u Deborah Chappell dwar li kienu milquta minn ordnijiet ta' friżar ta' assi li jlaħqu l-miljuni ta' euro. L-avukati difensuri tagħhom informaw lill-qorti li rispondew għas sottomissjonijiet tal-prosekuzzjoni fil-waqt li din qalet kif m'għandix aktar evidenza x'tippreżenta aktar minn dak li joħroġ mill-inkjesta. Għaldaqstant l-avukati mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali oġġezzjonaw għat-talba tad-difiża biex jiġdu l-esperti konċernati. Hawn ġie notat kif il-liġi ma tgħidx jekk il-qorti għandix tisma' xhieda fi proċeduri bħal dawn. Minkejja dan, id-difiża tħalliet tippreżenta nota blista tal-esperti u l-qorti li qed it-talba biex dawn jiġdu iżda ma laqgħetx it-talba biex jixed l-Avukat Ġenerali. Minflok inħarġet ordni biex dan jindika li ma partijiet mill-inkjesta maġisterjali waslu għall-ordnijiet tal-ifrisar. Il-każ ġie aġġornat għal Settembru.